€1,000,000 f'sigurtà fir-residenza San Vincenz de Paul huwa insult għar-residenti u qrabathom. Bl-anzjani ġabuhom priġunieri f'darhom stess. Hija din id-deskrizzjoni li tal-editur tal-Journal Times of Malta dwar is-sitwazzjoni li spiċċat fiha din ir-residenza tal-anzjani iffinanzjata kollha kemm hi mit-taxxi tal-poplu. Kollox beda meta ftit ta' xhur ilu Carmelo Fino, anzjan ta' 83 sena li kien isofri mill-kundizzjoni tad-demenzja, ħareġ mir-residenza f'nofs ta' lejl u web għal kollox sabiex ftit tal-ġimgħat wara instab bla ħajja falqa f'Birżebbuġa. L-inkjesta xeħdet ir-responsabbiltà fuq il-ħaddiema li kienu xogħol f'dik il-lejla, madwar kollu, kompla l-editur, ir-responsabbiltà ħarija kienet ta' tmexxija u l-Ministeru li m'għamlux risk management adegwat. U soluzzjoni għal dan kollu tal-Ministru Ġotjen Qabela hi illi fi 3 xhur jonfoq il-fuq minn €1,000,000 f'miżuri ta' sigurtà fejn saħansitra qed iħaddem 5 kumpanniji ta' sigurtà biex joqogħdu għassa mal-post u mar-residenti. L-editorjal iddeskriva r-residenza bħala ħabs virtwali għall-aktar persuni vulnerabbli f'pajjiżna mingħajr rispett lejn id-dinjità ta' min joqgħod. Residenti li tkellem mal-ġurnal saħaq illi qed iħossu li qed iqatta l-aħħar xhur ta' ħajtu f'ħabs mingħajr qatt ma wettaq reat. Ġie spjegat ukoll li sar eżami fuq ir-residenti fejn ħareġ il madwar 100 minnhom jistgħu jidħlu joħorġu x'ħin iridu. L-editorjal temm jgħid illi lill-anzjani tagħna għandna nieħdu ħsiebhom b'mod adegwat u mhux narrestawhom. Bl-unika alternattiva tkun din il-miżura drastika imħallsa mit-taxxi tal-poplu mingħajr rispett u dinjità lejn dawk li tant ħabbewna u tant għandna nożżu.